Lesta x-xogħol fuq it-triq rurali f'Wit il-Qlejja li mir-Rabat Tagħti għal Mostan wara li parti minnha kienet ċediet kawża tal-maltemp. Ix-xogħol b'investiment ta' ma' 3 miljun euro sar minn Infrastructure Malta bis-sapport finanzjarju tal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma. Il-perit Janice Bort, Chief Operations Officer f'Infrastructure Malta, spjegat li tpoġġew il-fuq minn 200 pajl kolonni ankrati fil-blat taħt il-livell ta' triq kull wieħed font ta' madwar 13 metru. Biex fuqhom hekk issa ovvjament inbniet it-triq. Inbena wkoll il-ħajt tal-banju fl-istess ħin u saret ukoll intervent fuq in-naħa l-oħra tal-banju fejn ukoll kien hemm selħa kienet waqgħet biċċa u llum prattikament qed naraw ix-xogħol komplu. Fi żjara l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli esprimit sodisfazzjon illi bix-xogħol li sar instab bilanċ bejn l-aspett infrastrutturali u dak ekoloġiku u ambjentali f'parti importanti ħafna għax tinżamm mal-35 miljun litru ta' ilma li jintużaw mill-bdiewa. It-triq irrimarkat il-Ministru hija ferm bżonn juża l-bdiewa li għandhom l-għeliq tagħhom f'dawn l-inħawi. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-xogħlijiet Chris Bonnet qal li l-Gvern qed iżomm il-kelma illi taf fuq ix-xogħol infrastrutturali li ma jinkludix biss it-toroq. Irrimarka li hemm sinerġija bejn iż-żewġ ministeri fuq proġetti bħal dawn. Ġie spjegat li dan il-proġett jikkumplementa x-xogħol li twettaq fuq il-parti ta' fuq ta' dan il-wied li riċentament ġie restawrat u joffri passaġġ għal mixja ta' madwar 2 kilometri. Dan ix-xogħol sar mill-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma bis-sosten ta' Nature Trust Malta u l-ERA. Is-sena li għaddiet din il-mixja tgawdiet minn iktar minn 9,200 persuna.